Bejn illum is-Sibt u għada l-ħadd fil-Kumpless One fil-Marsa qed titella l-attività One Weekend. Din l-attività tissir lejlet l-iskeda l-bidu ta' skeda ġdida li tibda għada l-ħadd fil-għaxija. Il-Kumpless One fetaħ il-bibien tiegħu għall-pubbliku. Divertiment, spettaklu, ikel u xorb xejn. Dan huwa One Weekend li qed jittella bejn is-Sibt u l-ħadd. Attività illi matura l-pubbliku qed jiġi mistieden biex jiġi fil-Kumpless One fil-Marsa ħalli mhux biss jara x-xogħlijiet li saru f'One iżda jiltaqa' mal-preżentaturi li se jkunu qegħdin iżommu kumpanija lill-eluf ta' Maltin u Għawċin. Proset għandkom kollu sabiħ, insomma kollu ġdid għamiltu. Proset sar ħafna progress, għall-aħħar li ġejna differenti ħafna u veru ħakkom proset. Kulħadd u kull min jaħdem mal-veru sabiħ ħafna. ħafna programmi ġodda boldieri, ifimni li joqtu il-kulħadd. One Weekend hija okkażjoni oħra fejn matul segwaċi ta' One jgħinu lill-istazzjon permezz ta' donazzjonijiet tagħhom. Donazzjonijiet tant bżonn jużi għal stazzjon illi xandar il fuq minn 18-il sija ta' xandiriet kontinwi bl-aqwa preżentaturi u l-aqwa talent li jeżisti f'dan il-pajjiż. Kull min b'xi mod irid jgħin lill-istazzjon One jista' jagħti donazzjoni permezz tat-telefon, SMS jew jiġi fil-Kumpless One fil-Marsa.